anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. Bonġu li kulħadd, jiena Father Matthew, bħalissa qed ngħin fil-parroċċja tal-Kalkara, daqt nagħlaq 4 snin Assis. Parissa tillestu wkoll l-istudji tiegħi fejn nistudja kif nistgħu bħala Knisja kollna lingwa pastorali aħjar maż-żgħażagħ, għalhekk l-quddiesa speċjalment se nkun qed nofriha għaż-żgħażagħ biex il-komplu jisimgħu il-mulej xi jrid minnhom fil-ħajja tagħhom. Nibdew flimkien fl-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nibdew dil-quddiesa billi nitolbu maħfra l-mulej illum se nisimgħu il-parabola sabiħa tal-magħrufa bħala tal-Iben il-ħali, wara l-attenzjoni kollha tkun fuq il-ħnina tal-mulej. Nibdew flimkien narfu n-nuqqasijiet tagħna u nintelqu f'idejn l-istess ħnina tal-Alla l-Missier. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħena li Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tatina mezzi qaddisa biex sa minn din l-art stess iddaħħalna f'sem fil-ħwejjex tas-sema. Kun int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-daw li fih inti tagħmar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq il-ktieb tal-profeta Mikea. Ira l-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek, il-merħla, il-wirt tiegħek, maqtuwa għalija ġol foresta, fil-qalba ta' ġnejna sabiħa, jalla tira f'Basan u f'Gilad, bħal fiż-żmien ta' dari. Urina ġubijietek bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Min huwa Alla bħalek li jneħħi l-ħażin u jaħfer id-dnub lil fdal wirtu? U ma żamx il-korla tiegħu għal dejjem għax lilu joġbu juri l-ħniena. U hu jerġa' jħenna lina, jixħed ħżunitna taħt saqajh, jarmi ħtijietna kollha fqiegħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakobb bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram, bħalma ħlift lil missirijietna minn żmien il-qedem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ħanin u twajjeb il-mulej, ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdi lil ħajtek mill-qabar, iħaddnek bit-tieba u bil-ħniena. Flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem, ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna,
ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħażunietna flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk ikbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm hu mbiet il-vant mill-punent, hekk u jbiet minna ħtijietna flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu lejn Ġesu bi ħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Farisej u kemm il-kittieba kienu jgemmgmu u jgħidu nies midinba jilqa' għandu da u jikol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom dil-parabola. Kien hemm raġel li kellu żewġ xuliet. Iż-żgħir qal lill-missieru: Missier, għatini s-sem li jmislili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew wisq ġranet meta iż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja imtajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jiraq il-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla żaqu imqar bil-ħarrub li kienu jieklu ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobs bix-xaba u jien jetaw immut bil-ġuħ. Ħanqum u mur għand missieri u ngħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jissoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għal għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod missieru lemħu u tħassru u bġirja waħda mar inxteħed fuq għonqu u biesu. Qallu ibnu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jissoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu: Isa, ġibulu l-isbaħ libsa u xidduwielu. Libsulu ċ-ċurkett f'sebaw u s-sandli f'riġleħ. Ġibu l-oġol imsemmen u waqtluh, ħaniklu u nagħmlu festa. Għax dan ibni kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u nstab. U għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa. Huwa u riġa lura kif wasal qrib id-dar, sema daqq u sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja tiegħu u staqsih da x'kien. Qallu dak: hawn huk u missierek qatillu l-oġol li msemmen għax reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara, qal il-missieru: ili dawn is-snin kollha naqdik, kelmtek ma ksirtielek qatt, u kieku qatt tajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Imbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Qallu missieru: Ibni, inti dejjem miegħi u kull ma huwa tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan huk kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u nstab. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Naħseb li dil-parabola hija waħda mill-iktar paraboli li kapaċi
nirreżonaw, nirrispondu magħha emozjonalment. Hija waħda minn dawk il-paraboli iktar kapaċi nirrisponduhom b'qalbna u mhux b'moħħna. Tgħidulix li ma naqblux mar-rabja u l-uġieħ tal-kbir. Jien naf, pereżempju, tkun ilek impjegat f'xi post, jiġi xi ħadd sħun minn barra u f'kemm ili ngħidlek ħal promotion flokok. Jew tgħidulix ma nistgħux nassoċjaw ruħna mal-ferħ tal-missier x'inra li żżar ġej. Żgur mhux forsi intom il-ġenituri min jaf kull darba li uliedkom joħorġu x'relief tħossu l-mument li tismgħu ċ-ċavetta ddur u tafu li ġew lura fil-għaxija. Nistgħu wkoll nassoċjaw ruħna ħafna maż-żgħir, speċjalment nkun għandna kif għamilna xi kummedja u verament għandna jekk inħossu dak il-bżonn li niġu maħfura. Insomma, pratikament żgur mhux forsi daw it-tliet main characters f'dil parabola faċli ħafna li nassoċjaw ruħna magħhom. Però kemm hija interessanti li niftakru fir-rispons tal-missier. Għaliex ir-rispons tal-missier ovvjament ifakkarna fir-rispons tal-missier li dejjem lest mingħajr kundizzjoni li l-qana lura għandu. U nemmen li hawnhekk il-ġenituri u dawk li jieħdu ħsieb l-oħrajn jistgħu jassoċjaw ħafna iktar ma' dan il-feeling. Walwa irrispettivament minn dak li għamlu li uliedi, kemm forsi weġġawni, kemm forsi il-moħħ jgħid li kun ġust, imma l-qalb tgħid li jilqa'. Jien nibqa' nistenna. Kifett hija sitwazzjoni purament tal-qalb. Kultant għal-moħħ ma tagħmel sens, imma l-qalb tal-ġenituri għal-qalb li tilqa'. U naħseb li dan huwa l-ħsieb prinċipali ta' din parabola. Kemm Alla dejjem lest li jilqa'. Issa rispettivament minn x'għamilna, irrispettivament minn kif naħsbu fuqna nfusna jew kif ħadd ieħor jaħseb fuqna. Ħaqna, ma ħaqniex, mimlijin dubi, inċertezzi, il-mulej jibqa' jilqa'. Il-mulej dejjem fuq fommu hemm il-kliem ejja binti, ejja ibni. Issa, dil parabola ma fihiex xi manwal kif għandna ngħixu deħnina ma' xulxin, deħnina li smajna fil-parabola, però jekk naqraw ftit bejn il-linji, reading between the lines, nindunaw li dal-missier jitfa' t-tama tiegħu li fil-verità t-tifel qatt jerġa' jiġi, kollha f'dil fidi li Alla qiegħed miegħu. Issa wkoll allura ndaħlu d-dettall li dal-missier qiegħed jafda li Alla mhux se jitilqu waħdu, mhux se jabbandunah. U naħseb ukoll dil parabola tfakkarna propja dil ħaġa li Alla mhu ħajabbandunana qatt fl-ar mumenti tal-ħajja tagħna Alla qiegħed hemm. Xogħolna huwa kemm niftħu ftit għajnina u nfittxuh. U nagħlaq messaġġ ta' tama aktar dirett lil dawk il-ġenituri li forsi jistgħu jassoċjaw ruhom aktar ma' dal-missier. Nispera li dil parabola timlilek qalbek b'tama li ser terġa' tagħnaq lil uliedek ġara x'ġara. U jekk forsi min naħa l-oħra tħossok bħaż-żgħir kemm fir-relazzjoni tiegħek ma' tad-dar u kemm mal l-missier, ħamel kuraġġ u erġa' qbad lura l-vjaġġ lejn id-dar. It's worth it. Ngħaddu issa flimkien għat-talbiet tal-komunità. Ħuti eżis nitolbu lil missier il-ħnina biex f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan ixerret fuqna l-maħfra tiegħu u jilqana fih danu aħna u intennu għatina widen mulej u ħenna lina. Għatina widen mulej u ħenna lina. Nitolbu għall-Knisja biex tkun sinjal u strument ta' maħfra lil kull bniedem. Nitolbu. Għatina widen mulej u ħenna lina. Nitolbu għal kull min hu responsabbli mill-ħarsien tal-ġustizzja u għal min jaħdem biex tinżamm l-ordni u l-paċi fil-pajjiż. Nitolbu. Għatina widen mulej u ħenna lina.
Tolbu għaż-żgħażagħ li telqu mid-dar jew li huma mċaħdin mill-imħabba tal-ġenituri. Nitolbu. Atina widen mulej u ħenna lina. Nitolbu għalina li nħossuna midinbin biex ikollna l-kuraġġ inqumu nerġgħu lura lejk b'impenn sinċir ta' ħajja nisranija. Nitolbu. Atina widen mulej u ħenna lina. Ejjew irresqu it-talb personali tagħna. Mulej Alla tagħna inti missier twajjeb u ħanin iddum biex tagħdab kollok tieba' magħna l-midinbin. Ilqa' l-offerta tat-talb tagħna biex is-sem tagħna fis-sagrifiċċju waħdini ta' ibnek jaqlalna l-maħfra ta' dnubietna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex permezz ta' dan is-sagrament imqaddes ikonna l-frott tal-fidwa tagħna ħalli nrażnu l-ġibda tagħna għal ħażen u naslu għal premju tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħar lil mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna għaliex int ta' kull sena li l-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu fruhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid. Biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wuliedek. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Hosanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Hosanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għadda salek nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għaliex dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana ento salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħara li xoxbok tilqana hawnhekk quddiemek biex naqduk. Mhix kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqatna f'ġisem jieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Nitolbuk tiftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostlu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien konxi mill-ħniena u l-imħabba u l-maħfra ta' Alla nitolbu flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna n-nubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem idnub mħarsa minn kull inkwi taħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom il-slim u nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatja is-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħhom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna li klet tal-ħaruf mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej twassal il-ħidma tagħha fil-qiegħ ta' qalbna u b'qawwa kbira timliena b'kull ġid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu is-Santu. Amen. Imbirku lil-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nistednukom tinaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum issib nikkontemplaw il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw it-tieni misteru meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fossi nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nimmeditaw it-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewit tqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrina d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nimmeditaw ir-raba misteru meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġena l-ruħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil binhom Ġesu u wara 3 ijiem sabuh jiddiskuti mad-dotturi fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi sadnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik, lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek li tnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina u rina li wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Tolbu flimkien skont l-intenzjoni tal-Papa għal dan ix-xahar, tolbu wkoll għal bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Torbu għal bżonnijiet tal-erwieħ fil-purgatorju, speċjalment għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu huma fislim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Ammara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-raf tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna li tolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra
li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-arwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina, nitolbuk, li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek li sem ta' Ġesu. Imbirek qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.